Is-sena 312, sena li fija l-Imperu Ruman kien immexxi minn żewġ imperaturi. Sena li fija l-Imperu Ruman kien qed jistenna ġlieda kbira interna minn żewġ familji. Però fuq kollox kienet sena importanti għal reliġjon Kristjana. Dan għaliex kien propju f'din is-sena li l-Imperatur Kostantinu rebaħ il-famuża ġlieda ta' Pont Milvio b'intervent divin kif jgħidu stess. Kien propju f'dan il-mument li l-insara tal-imperu setgħu jgħixu r-reliġjon tagħhom mingħajr biża' ta' xejn. Waqt li r-Rumani baqgħu jipprattikaw ir-reliġjon tagħhom kif ridu huma, l-insara setgħu jipprattikaw ir-reliġjon tagħhom mingħajr ħabi. Minn dakinhar l-hemm, ir-reliġjon Nisranija ħadet spinta l quddiem sakemm waslet biex tkun ir-reliġjon prinċipali tal-imperu. Però kien hemm problema li baqgħet tidwi mal-imperu kollu. Il-problema li fil-waqt li r-reliġjon Nisranija kienet qed tiġi prattikata mill-imperu kollu, il-pajjiżi tal-madwar jew aħjar il-pajjiżi Slavi bħal huma l-Bulgarija, s-Serbja u l-Ungerija kif nafuhom illum, xorta baqgħu xettiċi fuq dan il-kunċett ta' reliġjon ġdida. Kellhom bżonn xi ħadd li jtihom spinta l quddiem biex jagħti sens lil din ir-reliġjon. L-imperu kellu jistenna 500 sena biex dan iseħħ. Kellu jistenna t-twelid ta' żewġ persuni kbar fl-istorja ta' reliġjon Nisranija fil-pajjiżi Slavi, it-twelid ta' San Ċirillu u San Metodju. San Ċirillu u San Metodju kienu waħwa li twildu fit-Tessalonika fil-Greċja. Is-snin ta' twelid tagħhom mhuwiex eżatt, però studjużi jaħsbu li twildu madwar is-snin 827 u 818 rispettivament. Ċirillu kien iż-żgħir minn seba' taħwa u twiled bl-isem ta' Kostantinu, waqt li Metodju twiled bl-isem ta' Mikiel. Missierhom li kien jismu Leo kien soldat Biżantin imlaħħaq, waqt li ommhom kien jisimha Marija u l-wis probabbli kienet Slava. San Ċirillu u San Metodju tilfu lil missierhom meta Ċirillu kellu biss 14-il sena u l-protettur tagħhom sar Theoktistos, ministru mlaħħaq fl-Imperu Biżantin. Theoktistos kien responsabbli wkoll biex jibda programm edukattiv fl-Imperu li saħansitra waqqaf fl-Università ta' Manwara fejn aktar tard Ċirillu spiċċa biex jibda jgħallem. Ftit wara t-telf ta' missierhom, Ċirillu sar saċerdot. Kien bniedem intelligenti ħafna u l-fatt li kien jitkellem fluenti bl-Arbi u bl-Ebrajk u li kien mitla ħafna tat-teoloġija Kristjana waslitu biex jagħmel l-ewwel missjoni tiegħu. Dik li jmur jiltaqa' mal-Kalif Ala Mutwakkil biex jiddiskuti l-kunċett ta' Trinità mal-Arab u li saħansitra waslet biex ittejjeb ir-relazzjonijiet bejn l-Arab u l-Imperu Biżantin. Ftit wara, l-Imperatur Biżantin reġa' staqsih biex imur jiltaqa' mal-Kazar Khaganat biex jinfluwenza l-Kazar li ma jaqlibx ir-reliġjon tiegħu għall-Ġudajiżmu. Sfortunatament, din il-missjoni ma kienx waħda ta' suċċess u l-Imperu tal-Kazar spiċċa biex ikkonverta reliġjon Ludija. Għall-inqas, waqt din il-missjoni Ċirillu spiċċa biex tgħallem il-lingwa tal-Kazar li kellha tkun ta' valur kbir għal dak li kien lest għalih aktar il quddiem. Meta rritorna lura lejn pajjiżu, Ċirillu sab lilu nnifsu professur tal-filosofija fl-Università. Sa dan it-tant ħuh Metodju kien midħla fl-affarijiet politiċi u amministrativi tal-Imperu u kien ukoll abbati tal-Monasteru tal-Mjażżan Olympus ġewwa t-Turkija. Xogħolhom bħala missjonarji ta' reliġjon Kristjana beda fis-sena 862. F'din is-sena, il-Prinċep Ratislav tal-Moravja rid missjonari biex jivanġelizzaw il-pajjiżi Slavi. Wis probabbli, il-mottiv wara dan kienet xi ħaġa politika, iktar u iktar meta l-Prinċep rid l-indipendenza mill-Franki u li keċċa l-missjonari tal-Knisja Rumana meta marru fil-pajjiżi Slavi. L-Imperatur Biżantin ta' dak iż-żmien, Mikiel it-Tielet, ma kellux f'moħħu nies oħra xierqa għal dan ix-xogħol
għajr lil Ċirillu u l-ħuħ Metodju minħabba r-reputazzjoni li rnexxilhom jibnu fl-imperu. Kien għalhekk li l-aħwa telqu pajjiżhom u marru jaħdmu bħala missjonarji fil-pajjiżi Slavi. Is-Slavi huma kbar u għalhekk ridu bosta nies li jgħinuhom f'dan ix-xogħol kbir u importanti, waqt li jaċċertaw ruħhom li t-tagħlim li qed jingħad huwa wieħed sewwa. Għalhekk malli waslu huwa maħsub li l-ewwel xogħol li bdew jagħmlu kienet dik li jħarġu diversi assistenti biex jgħinuhom fix-xogħol ta' evanġelizzazzjoni li kellhom. Però ftit wara bdew l-aktar xogħol li baqgħu imfakrin għalih, dak ta' traduzzjoni tal-lingwi Slavi mitkellma għal kitba f'karattri li aktar il-qoddim bdew jissejħu bħala ċirilliku. Waqt dan il-proċess bdew ukoll it-traduzzjoni tal-Bibja għal-lingwa tal-lokal. Għalkemm studjużi mhumiex ċerti fuq li partijiet tal-Bibja ġew tradotti għas-Slav, din waslet għal eluf ta' konverżjonijiet Slavi għall-Kristjaneżmu. Lanqas mhuwa ċert 100% fuq jekk bdewx jużaw il-liturġija ta' Ruma jew ta' Kostantinopli qabel ma ħolqu l-liturġija tal-post. Wisq probabbli kellhom jużaw l-alfabet Ruman minħabba l-fatt li l-liturġija Slava kienet tidher li kienet simili ħafna ta' dik ta' Ruma. Minħabba f'hekk, Ċirillu u Metodju ma setawx ikollhom suċċess mingħajr ma jiksbu l-awtorizzazzjoni minn Ruma. F'dan iż-żmien kitbu wkoll l-ewwel kodiċi ċivili tal-Slavi li għadu jintuża sal-lum minn diversi knejjes Ortodossi u knejjes Kattoliċi tal-Lvant. Fis-sena 867, il-Papa Nikol l-ewwel stieden lil Ċirillu u lil Metodju sabiex iżuruh ġewwa Ruma. L-evanġelizzazzjoni tagħhom fil-Moravja kienet waslet sa Ruma, partikolarment minħabba l-fatt li l-Arċisqof ta' Salzburg u Wisqof ta' Passau Teotmar kien kontra x-xogħol tal-aħwa u spiċċa biex irrappurtom lill-Papa. Dan għaliex kien qed isostni li t-territorju li kien qed jevanġelizzaw fih San Ċirillu u San Metodju kien jaqa' taħt il-kontroll tiegħu u rrid li kollox ikun skont il-liturġija Latina. Problema oħra li kienu qed jaffaċċjaw l-aħwa kien il-fatt li ma kellhomx isqfijiet biex jordnaw xi qassisin minn tal-post. Għalhekk Ċirillu u Metodju irħewla għal Ruma u magħhom ħadu relikwa ta' San Klement u bosta dixxipli oħra biex forsi influwenzaw pożittivament lill-Papa. Gider li din l-idea tal-aħwa ħadmet u ġew mill-qwajn tajjeb ġewwa Ruma. Il-Papa faħħar ħafna x-xogħol li kienu qegħdin jagħmlu fis-Slavi, tant li wieħed mill-aktar persuni influenti fir-reliġjon ta' dak iż-żmien Anastasius iddikjara lil San Ċirillu bħala bniedem ta' ħajja apostolika u għerf kbir. Il-Papa approva formalment l-użu tal-liturġija Slava u Metodju u xi dixxipli ġew ordnati qassisin bil-lingwa Slava. Sfortunatament iżda Ċirillu wasal fl-aħħar ta' ħajtu u ġie ordnat patri 50 ġurnata biss qabel mewtu. Mal-mewt ta' ħuħ, Metodju kellu jibqa' jaħdem fl-apostolat fi Slavi waħdu. Iffoka fuq ir-reġjun ta' Pannonia minkejja l-fatt li dan ir-reġjun kien jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni tal-Arċisqof ta' Salzburg. Dan ir-reġjun kien fidejn l-Isqof Adalwin li ħalla fidejn il-qassisin Reħbald biex jamministra r-reġjun. Mal-wasla ta' Metodju, il-qassis irtira lejn Salzburg, imma l-Isqof ma ħallix lixxa daqshekk u beda jagħmel l-ħajja ta' Metodju diffiċli. Għalhekk Metodju talab l-għajnuna ta' Ruma biex ikun jista' jkompli bl-apostolat tiegħu. Kien hawnhekk li l-Papa ddikjara lil Metodju bħala Arċisqof ta' Sirmium li tinkludi l-Moravja, il-Pannonia u s-Serbja. Ma' din id-dikjarazzjoni
Metodu ġie msejjaħ fil-palazz tar-Re Luigi ta' Salzburg minħabba li kien qiegħed jindaħħal fejn ma jesawx. Wara argument jaħraq, Metodu ġie mibgħut ġewwa ħabs fil-Ġermanja. F'dan il-ħabs, Metodu dam 2 u nofs u kellu jkun il-Papa stess biex jeħilsu mill-ħabs billi jibgħat lill-Isqof Pawlu ta' Ancon jikkastiga lil dawk li kienu tefgħuh fil-ħabs. Metodu kompla bl-apostolat tiegħu fil-Moravja u l-Pannonja, għalkemm kellu xi ftit restrizzjonijiet fil-Pannonja minħabba l-fatt li kienet għada qed tiġi amministrata minn xi nobli Ġermaniżi. Wara ftit żmien, dawn in-nobli ġew imkeċċijin mill-pajjiż u b'hekk Metodu seta' jaħdem mingħajr xkil. Minkejja l-fatt li l-Papa kien għadu ma approvax totalment l-użu tal-liturġija Slava, Metodu xorta waħda kien qiegħed jipprattika. Din il-ħaġa waslet sa Ruma u wara li l-Papa sejjaħ il-Metodu biex imur iżuru hemmhekk, Metodu kellu jwieqed li kien ser jobdi l-istruzzjonijiet tal-Papa minkejja li kien jaf li l-liturġija Slava kienet qed tagħmel ħafna ġid man-nies tal-lokal. Il-Papa min-naħa l-oħra bagħtlu assistent tiegħu wis probabbli biex joqgħod qassa għal dak li kien qiegħed jagħmel Metodu. Hawnhekk bdew sensiela ta' ġrajiet li ħallew frod kbir ta' evanġelizzazzjoni. Huwa maħsub li Metodu miet fit-8 ta' April tas-sena 885. Il-proċess ta' kanonizzazzjoni kien wieħed maġġel. Fil-fatt waqt il-purċissjoni tal-funeral ta' San Ċirillu, bosta nies kienu ġad dikjarawh bħala qaddis. Illum il-ġurnata, il-Knisja Kattolika tfakkar lil dawn iż-żewġ qaddisin fl-14 ta' Frar. Huma ġew iddikjarati bħala l-padruni tal-Ewropa fl-1980 mill-Papa Ġwanni Pawlu II. Għalkemm il-festa tagħhom tiġi ċċelebrata f'dati differenti, il-festa tagħhom hija meqjusa bħala festa nazzjonali ġewwa l-Bulgarija, il-Maċedonja, is-Slovakkja, ir-Repubblika Ċeka u r-Russja.